Il-ftehim kollettiv għall-edukaturi l-ħaddiema tal-MKAS se jara żiediet fil-pagi u kundizzjonijiet aħjar fuq il-post tax-xogħol. Dan il-ftehim ġie ffirmat it-tnejn filgħodu fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela. Waqt li se jkun qed jgħodd sa Diċembru tal-2027 il-ftehim kollettiv jinkludi firxa wiesa ta' gradi u karigi tal-ħaddiema fl-MKAS minn edukaturi u mentors sa tekniċi, riċerkaturi u uffiċjali amministrattivi. Dan il-ftehim qed jintroduċi grad ta' professur u associate professor, miżuri li jiffaċilitaw iż-żieda fil-kontribut akkademiku u fir-riċerka. Minn barra hekk ġew stabbiliti 7 gradi ġodda, inkluż dawk relatati mal-konsulenza, l-orjentazzjoni professjonali, ir-riċerka u l-mentoring. Dan il-ftehim qed jintroduċi wkoll miżuri favur il-benesseri, bilanċ bejn familja privata u professjonali u inklużjoni. Dan l-aqwa ftehim jinkludi lif imħallas wara it-twelid, klawżola dwar breastfeeding, remote working u leave estis għal każijiet ta' emerġenza. Il-ftehim jagħti spazju ġdid lil karriri tekniċi u ta' riċerka fl-MKAS bi strutturi ta' progressjoni ċari, flessibilità ta' ħin u aċċess għall allowances u opportunitajiet ta' żvilupp professjonali. Madankollu se jintroduċi wkoll tibdil sinifikanti fis-sena akkademika bl-implementazzjoni ta' semestri ta' 15 il-ġimgħa biex l-istudent ikollu aktar struttura u stabilità fit-talim tiegħu waqt li l-proċess ta' talim issa jinkludi study leave imħallas għall-edukaturi u l-proċess ta' supervizjoni ta' teżijiet.